Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li huwa inġust li pajjiżna jintefa' f'daw l-ikraħ u fl-istess keffa ta' pajjiżi li fihom qed ifaqqgħu skandli kbar relatati ma' ħasil ta' flus. Dan anke meta Malta hija fost 4 pajjiżi li qablu lill unjoni Ewropea għandha ssaħħaħ ir-regoli tagħha fil-ġlida kontra l-ħasil tal-flus u li sabu oppożizzjoni mill-istess pajjiżi li fihom qed iseħħu dawn l-iskandli. Il-Ministru Scicluna tkellem dwar dan wara li l-gazzetta The Financial Times qalet il-Kummissjoni Ewropea qed tħejji biex tieħu passi fil-konfront ta' Malta, wara li l-Awtorità Bankarja Ewropea qalet li l-FIU naqset milli tagħmel superviżjoni effettiva fuq il-Bank Pilatus. Li Malta tiġi biex ngħidu hekk magħżula b'mod ewlieni inħabba l-problemi skandli kbar li qed jiġru f'pajjiżi oħra, id-Danimarka, l-Estonja, in-Netherlands u l-Latvja, naħseb li kolħat jiġbed il-konklużjonijiet tiegħu jekk l-attenzjoni għandix tkun fuq l-iskandli l-kbar jew inkella fejn il-proċeduri ta' regolatur bħal FIU kienux posthom jew le. Il-Professur Scicluna qal li għall-kuntrarju ta' dak li ngħad fl-artiklu fl-laqgħa li kellu mal-Kummissarju għall-Ġustizzja Vera Jourova hija ma nislet l-ebda kelma dwar xi pass li tista' tieħu l-Kummissjoni kontra Malta. Saħansitra hija laqgħet bosta rapporti fosthom dak tal-Fond Monetarju Internazzjonali li kkonferma trasparenza fiskali li adotta l-Gvern Malti. Dawn id-dokumenti għaddejthom kollha l-Kummissjoni laqgħathom u fil-fatt qalet illi saturi illi m'għandha l-ebda interess li tattakka pajjiż wieħed imma sa tara li din il-kampanja sa tkun mifruxa fuq il-pajjiżi kollha. Il-Ministru Scicluna esprima d-diżappunt tiegħu u qal li Malta mistennija li tipprotesta wara li sar jaf bil-każ mill-Gazzetta. Dan meta flaqat li saru minnu mis-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri. Il-Kummissarju qatt ma qajmet dan il-punt. Malta sa tieħu il-passi li għandha tieħu biex tipprotesta l-fatt illi informazzjoni li rappresentanti tal-Gvern, Ministru u Parliament Secretary, kellha mal-Kummissjoni dal-punt ma jqumx, u mbagħad l-istess Gvern isir jaf xi ħaġa li l-Kummissarju kellha għall-Gvern Malti mill-Gazzetta, naħseb għalna għal xiex nipprotestaw dwar dan. Il-Professur Scicluna nota li dan jista' jkun il-bidu ta' kampanja orkestrata fil-konfront ta' pajjiżna fuq il-medja internazzjonali. Huwa meskludix li wara din il-kampanja jista' jkun hemm id moħbija. Mill-esperjenza sa tiegħi illi hemm xi kampanja illi taffettwa l-international media illi trid illi dan ix-xahar teskala l-attakki fuq Malta. U bdejna l-ewwel shot minn Sunday Telegraph, komplet illum bil-Financial Times, naħseb nistennew gazzetti oħrajn li sfortunatament jippruvaw iħamġu il-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dwar din il-kwistjoni il-Ministru Scicluna qal li l-FIU batet ir-rapport dettaljat tagħha lill-Awtorità Bankarja Ewropea, madankollu din baqgħet ma weġbitx. Il-Professur Edward Scicluna konferma li fil-Kabinett tal-Kummissarji għadha ma telgħet l-ebda deċiżjoni biex toħroġ xi opinjoni dwar Malta.